Kien hemm 7 lokalitajiet fejn it-tnejn filgħodu daħlu f'ambjent ġdid u sabiħ. Fosthom fl-iskola ta' Ħażebbuġ fejn għamel żjara il-Ministru Evarist Bartolo. Fuq żewġ skejjel ġodda intefqu 16 miljun euro, b'miljuni oħra jintefqu fi skejjel li nbidlu ta' taħt fuq. Għalkemm sodisfatt bix-xogħol li sar matul dan is-sajf, il-Ministru tkellem iktar dwar il-proġetti li jmiss. Għatfadlilna x'namlu fi skejjel bħal Ħażabbar, bħal Ormi, San George, il-Mosta, Birkirkara, ġifieri hemm xirdu nagħmlu, rridu nibnu skola ġdida, ir-Raba Tawdex, Marsa Skala, San Pawl il-Baħar. Ix-xogħol irid jibqa' għaddej. Fuq kollox, saħaq li l-ħidma tal-Gvern mhix iffukata biss fuq l-infrastruttura. Il-Ministru Bartolo qal li qed issir ħidma biex is-sistema edukattiva tilħaq iktar tfal u għalhekk ma tibqax waħda ta' one size fits all. Irridu nagħmlu programmi edukattivi li jkunu jappellaw li jkunu attrajenti għal tfal b'ħiliet differenti, b'abiltajiet differenti u anke b'gosti u b'intelligenzi differenti. Hemm tfal li huma tajbin ħafna f'qasam, hemm min ikun tajjeb f'qasam ieħor. Spjega wkoll kif qed isiru programmi ġodda b'rabta mal-lingwi. Taħriġ li qed isir ukoll għall-matematika u x-xjenza b'attenzjoni partikolari fuq il-futur biex meta wieħed joħroġ mill-bank tal-iskola ikollu ġejjieni b'opportunitajiet. Kemm jista' jkun ikollna aktar tfal li jirnexxu f'dawk l-oqsma li huwa importanti għalihom u importanti għall-pajjiż għaliex fis-snin li ġejjin bitkabbir aktar ekonomiku, b'impjiegi li jtolbu iżjed ħiliet huwa kruċjali għat-tfal tagħna, huwa kruċjali għaż-żgħażagħ tagħna li jiksbu l-ħiliet meħtieġa biex ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar.